Il-listi tal-Malta Enterprise tas setturi li huma eligibbli għall-iskema tal-pagi mħabbra mill-Gvern reġgħu inbidlu. Kien hemm diversi operaturi li kkuntattjaw lil Net News fejn qalu li wara l-festa pubblika huma marru biex japplikaw għall appoġġ finanzjarju u sabu tibdil b'setturi li tneħħew, oħrajn li ġew miżjuda u setturi partikolari li qatt ma kienu kkunsidrati għal kumpens. Net News daħal fis-sit tal-Malta Enterprise biex jivverifika r-rapporti li kienu qed jaslunna. Fil-fatt jidher li t-tibdil seħħ f'dawn l-aħħar sigħat bejn it-tnejn filgħaxija u l-ġurnata tal-erba'. Is-setturi li tneħħew kienu l-beħ ta' fuel, metalli u kimika, beħ tal-injam u materjal tal-kostruzzjoni, wholesale u servizzi oħra ta' apparat tad-dar u household appliances u beħ ta' apparat ta' audio u video. Il-ħaddiema u l-intrapriżi li operaw biħwienet bħal dawn mhux se jieħdu għajnuna mill-Gvern fl-eqqel tal-kriżi tal-coronavirus. Min-naħa l-oħra żiedu produzzjoni, post-production u distribuzzjoni ta' prodotti ċinematografiċi, video u televiżjoni, iswali ta' ċinema, recording u pubblikazzjonijiet ta' mużika u fotografija. Sadantant fiż-żewġ listi għad fadal setturi li baqgħu mhux inklużi minkejja li intlaqtu b'mod negattiv dawn iċ-ċirkostanzi. Settur minnhom hu dak ta' riċevituri tal-lottu u settur ieħor u tal-avjazzjoni. Dawn baqgħu barra kemm fil-listi oriġinali kif ukoll fil-listi riveduti tal-Malta Enterprise.